Ittilgħu il-polos ta' 360 Sports Malta Premier, il-kampjonat prinċipali tal-futbol f'pajjiżna, format, identità u konċetti ġodda, flimkien ma' dejja ġdida wkoll. Fil-fatt, l-erba' filgħodu sar magħruf kif l-istaġun li jmiss 2024-2025 se jilagħbu 12 tim parteċipant li huma ċ-Champions Renjanti Ħamrun Spartans, Florjana, Sliema Wanderers, Marsa Xlokk, Birkirkara, Hibernians, Balzan, Naxxar Lions, Mosta, Gżira United u ż-żewġ timijiet promossi Melita u Żabbar St. Patrick's. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Ground taċ-Ċentenarju tħabbar li l-ewwel logħbiet ta' dan il-kampjonat format għal kollox innovat se jintlabu fit-tmiem il-ġimgħa ta' 17 u 18 ta' Awwissu li ġej. Fl-ewwel ġurnata tal-kampjonat, iċ-Champions Ħamrun jiffaċċjaw lit-tim promoss ta' Żabbar St. Patrick's. Saru wkoll magħrufa il-logħbiet kollha tar-round inizjali hekk kif ġie żviluppat algoritm apposta speċifiku għal dan il-kampjonat. Il-logħbiet se jibqgħu jintlabu fil-Ground Nazzjonali, fil-Ground taċ-Ċentenarju, fil-Victor Tedesco Stadium fil-Ħamrun u fit-Tony Bezzina Stadium f'Kordin, waqt li logħba partikolari se tintlab f'Għawdex. Fl-istess konferenza tkellem iċ-Chairman tal-Premier League Limited, l-Awditur Alana Bela, li awgura l-timijiet kollha għal dan il-kampjonat.